minn ġol-bib. Infatti qaset nara waħseb wara kif sen kampa dan il-lejla non it-triq. Fittex fid-dizzjonarju zib li terminu ta' bżiq. Infatti l-security rajtu daqsit let darbiet. Talabni l-ID card u d-lon kien dur biex nibla l-bib. U f'daqqa wahda kifet najdlek xejn. Skiet, kem daħu it-fajliet għax di-xjana ħallejt inni ħrim għal-bib. Ma nistax toqgħod naqra bil-kwiet. Imma naf li namel x'namel namlu għal-xejn. Ħajkolli nordna drinkiħor nara l-ħin għaddej. Jista forsi xi ħadd jgħidli hu li fiex ħinġej. Għaliex jien ma dan il-bar business għalli għajjej. Nista' ngħid li qed inħares fis inħares fiċ-ċats. Malli nazzar dan il-pass jevolvi f'kullazz. Nista' ngħid li llum ħankun dan il-kaġun. Tgħid għax forsi xrotti żejjed qed inħossni miġnun. Ħuli u kapitlu 13 jitwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax jekk tagħmilha ma terġax. Ħuli u kapitlu 13 jitwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax jekk tagħmilha ma terġax. Il-taxi waslitni eżatt qudiem il-bib. Ħanaraw x'inhu ġej illum ħriġt bla ħsieb. Malli dħalt mort mal-bar u lilhom rajt wettilhom x'għandna ħbieb tiegħi kif intom orrajt. Mill-ewwel qaluli aħna ġol ħajt. Dawn ġabdew u jiena straight sal-bar. Mill-ewwel intunajt u ma tantx inkwetajt. Dort fuq tal-bar u fl-ixkun ordnajt. Niżilna l-ewwel wieħed u t-tieni ġie ukoll. Mhux se nsuqu lura u l-għada maħni xogħol. Tazza wara l-oħra spiċċajna nirrepjaw xeba nies darumana. X'in indunaw li magħhom inaqdu il-ħuli u l-kapitlu. Id-DJ tagħna l-mike u s-sound kompla jsir. Min jieħu ritratti minn in-ewwel xi shooter. L-effett beda jinħasta jiltni miexi fuq scooter. Ħuli u kapitlu 13 jitwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax jekk tagħmilha ma terġax. Ħuli u kapitlu 13 jitwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax jekk tagħmilha ma terġax. Wassanna biex naddu għall-axħar parti. Ir-rima tagħna l-arti u issa kxifna l-karti. Rimi bħal tagħna saru rari issa skarsi bissa parti. Illi lilna sibna bil-qeda fuq xi erbanġli. Kull ma rridu nagħmlu biss li nifqgħu ix-xena. Mhux tab xejn ġewwa Malta meqjusin bħala l-krema. U ħriġt mit-tema qas biss indunajt. Sib bikompli biċċa int m'għandix dubju sib xi tajt. Fi kliem inħobb inkun metaforiku għax inġiblek l-istess tip ta' bus u nġibek alkoholiku. M'għandekx raġuni għal xiex tixrob żejjed għax f'dawn l-10 snin li ġejjin fejn se tkun mejjed waqt li nibqa' niskopri nibqa' nofri dawn in-noti fiċ il-ġenerazzjoni. Tixtiequx li tkunu floki ħajti niġri wara n-noti. Dan huwa hip hop Malti amalgament speċjali ma' żewġ titfal bħalna u billi nfakrukom li Ħuli u kapitlu 13 jitwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax jekk tagħmilha ma terġax. Ħuli u kapitlu 13 jitwaqqafna